It-tieni mit-tliet rapporti dwar il-futur tal-Ewropa li approva dan l-aħħar il-Parlament Ewropew jitratta dwar it-tisħiħ taż-żona tal-Euro. Kien ippreżentat bid-deputati Beres, Soċjalista, u Boge, Liberali. Fid-diskussjoni għaddejja dwar il-futur tal-Ewropa, postewlieni qed jitieħed mill-mistoqsija x'għandu jsir dwar l-Euro. Sal-2008 il-proġett tal-Euro kien mitqies bħala suċċess kbir tal-Unjoni. Il-kriżi tal-2008 farket għal kollox din id-dehra u għadbet l-żona euro fi kriżi ta' snin sħaħ. Min jgħid li l-kriżi għadha ma telqitx għal kollox. Fil-verità, anke qabel 2008 kien jintqal li l-mod kif inbniet iż-żona tal-euro kien żbilanċjat. Territorju li jaħdem bl-istess munita, ġeneralment irid ikollu gvern wieħed li jkun responsabbli għat-mexxija ekonomika billi jiġbor it-taxxijhom fuqhom. Mentri le, fiż-żona tal-Ewro kull pajjiż żamm il-poter tiegħu li jsegwi politika ekonomika li tkun tiegħu nazzjonalment. Minflok l-istati jimpenjaw ruhom li l-kol se jżommu t-mexxija ekonomika u finanzjarja nazzjonali li tibqa' segwi ċerti regoli. Ma l-problema hu kienet li ta' spiss dawn ir-regoli ma kienux jiġu osservati. Meta nqala l-awċ fl-2008 biex salvaw il-banek tagħhom, l-istess gvernijiet sabu li risqin huma stess lejn il-falliment. U fuq quddiem nett kien hemm bil-Greċja. Allora il-pajjiżi membri l-oħra taż-żona euro inaqdu biex biftejmiet bejniethom jagħtuhom għajnuna finanzjarja l dawn il-pajjiżi li qed ikollhom problemi kbar permezz ta' self. Kondizjonijiet jibsa ħafna madankollu. Dawn il-ftehimiet saru f'negozjati diretti bejn il-gvernijiet infushom. Wara, fit-tmexxija tas-silf li nħareġ u fis-sorvelja tal-qagħda finanzjarja ta' kull pajjiż, li tiġi involuta bil-kbir il-Kummissjoni Ewropea. Minn hekk imbagħad l-aktar fuq insistenza Ġermaniża, ittieħdu passi biex iż-żona tal-Euro tifli t-tmexxija ta' kull pajjiż mod li jkun aktar tassattiv. Ġi firmat dak li sejjaħ il-patt fiskali. Fost affarijiet oħra, dan il-patt daħħal eżami regolari tal-finanzi u tal-ekonomija ta' kull membru. U anki daħħal multi għal dawk il-pajjiżi li ma josservawx ir-regoli tal-patt. Fuq linja oħra, mbagħad kien hemm bil li l-pajjiżi taż-żona euro jaqbilhom li jġibu l-banek il-kbar kollha tagħhom. Taħt is-sorvelja ta' awtorità waħda. Waħda Ewropea u twaqfet għalhekk għal awtorità biex tagħmel dan u awtorità oħra terġa' bil-mezzi biex tiddeċiedi. Jekk bank li jkun fid-diffikultajiet għandu jiġi salvat u fil-każ li iva għandu jiġi salvat biex issalva hi. Allora u f'dal-qafas li wieħed irid iqis ir-rapport għall-Parlament Ewropew bid-deputati Beres u Boge dwar bidliet l-istrutturi ta' tmexxija taż-żona tal-Euro. Lan ewlieni tagħhom kien li jissuġġerixxu modi kif dawn l-istrutturi jistgħu jissaħħu. Għalhekk il-proposti Beres u Boge jippernjaw madwar l-idea li ż-żona tal-Euro għandu jkollha l-fondi tagħha. Dan il-fond jitqis bħala t-teżorerija taż-żona euro u jkollu Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea biex imexxih. Min ġordi l-kariga li effettivament se jispiċċa biha l-Ministru tal-Finanzi taż-żona tal-Euro, jitpoġġa wkoll fir-ras tal-Eurogroup, il-Kumitat tal-Ministri tal-Finanzi taż-żona euro li għandu f'idejh it-tmexxija taż-żona. Rapport jipproponi li l-membri taż-żona euro għandhom imbagħad jiftehmu fuq dak li jsejħu kodiċi ta' konverġenza. Bieħ dal-kodiċi se jaqblu li fi żmien ta' 5 snin ikunu laħqu bejniethom livelli simili fir-rigward ta' tassazzjoni. Is-suq tax-xogħol inkluż dwar paga minima u wkoll l-investimenti, speċjalmenti fi żvilupp u riċerka. Personalment jinidher li r-rapport ta' Beres Boge ma affaċċjax il-problema fondamentali taż-żona tal-Euro. Dik jiġifieri li qed tiżdied il-qasma bejn il-membri taż-żona li sejrin tajjeb u dawk li sejrin ħażin.
nemmen li qabel kull bidla fl-istrutturi ta' tmexxija ta' żona euro, l-ewwel ħaġa li trid issir hi li jintlaħaq ftehim politiku biex id-diverġenzi li qed jinqalgħu u jiżdiedu jissewwew b'mod konkret. Allura bħal fil-każ tar-rapport Verhofstadt dwar strutturi futuri għall-Unjoni Ewropea, anki dwar dan ir-rapport, jiena fil-Parlament Ewropew votajt le.